Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Majoka Spaz, Mercedes-Benz Malta, Aromi Divini, Pizza Hut, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass, Kimbo, distributed by Fasils Beverage Imports Company, Positive Parenting Malta. Abigail Vick, kif int? Mux ħażin, grazzi. Jina l-lum tal-limt li Vick huwa kull jomok. Iva. Għabatlek inti twilit bi-stage name Les. Naħseb għall-Instagram. Apposta. Uġi vera. Kien jaf id-destin. Mela, Abigail Vick, content creator, graduated kindergarten teacher, reċentament inaqat mal-klab ta' 30s. Ekku, last week. Il-ġimma l-oħra. Dal-waqt tiżewweġ. Mara, ek bid-bissima vera ħelwa. Thank you. Però, ftit ikunu n-nies li jafu li wara kull bissima, ta' naħseb ħanad zarda najt ħafna nies. Ikunem dawk li najdu l-om the internal struggles. Eżatt. Dawk li kważi ħadd ma jkun jaf bihom għax inkunu ħafna aħna mdorrijin naħbu għax naħsbu li forsi ħaniġu ġudikati jew aħna biss naħsbu hekk. Tkun kbirtu bihom ċertu offrit jisek titgħallem kif tgħix bihom. Qas tħoss ġieli għandek għalfejn titkellem fuqhom. Għax isiru parti mis-sajki tiegħek. Ekku. Issa inti semmejt il-kelma għax kun kbirt bihom. Meta konna din nitkellmu, inti għat li dejjem kont tifla outgoing. Però, di ma nistax nifhimha għax anki fil-podcast ma' Kylie ukoll, fil-primarja, fis-sekondarja u anki fil-junior college, inti għaddejt mill-bullying. Esperjenzi differenti ħafna ġifieri minn xulxin. Mela, għajdli meta kont il-primarja. Mela, tal-primarja, jiena kif qed inti dejjem kont tifla bid-bissima, pożittiva, ġifieri nipprova ndaħħaq il dak li jkun outgoing. Ġifieri li ġara fil-primarja, li kien qed jiġri fil-primarja, qas biss indunajt mal-ewwel jiena, jisni meta kbirt mbagħad u kelli iktar knowledge li qed x'kien qed jiġri. Bażikament forsi dak li jkun jara xi ħaġa imma tkun żgħira taffettwak. Kienu jaqbdu miegħi fil-primarja x'dejjem kelli l-ġilda iktar skura minn tagħhom. Dejjem is-samra fil-klassi biex niftehmu. Jiena dak iż-żmien ġifieri kienu jaqbdu miegħi jgħiduli għax inti. Kienu jgħiduk anke sewda. Ejwa. I mean. Għalija kont ngħid x'fiha ħażin imbilli jiena aktar samra minn. Ġifieri għalija qas biss kienet xi ħaġa li għandhom għalfej isemmu ili u kienet dak iż-żmien għalkemm isqab dak iż-żmien ma kontx naf tibda tirrealizza minn fejn jiġu mbagħad ċertu dubji fuq hekk innifsek għax jiena kont inħossni normali ma kelli xejn differenti minn ħadd ieħor. Però għax huma kienu jgħidulek hekk. Tibda tgħid qalet jgħiduli hekk x'għandi differenti ħażin ġifieri li jiena hekk. Fimt? Kont iddubita mbagħad lilek innifsek. Dak iż-żmien ma tantx il-verità kont wisq żgħira, imma baqgħet miegħi bqajt niftakarha fil-verità. Kont ħossok differenti? Kont inħossni differenti, imma qatt ma affettwatni naħseb dak iż-żmien daqsu mbagħad tas-sekondarja u ġara wara wkoll. X'kienu jagħmlulek fis-sekondarja? Sekondarja kienet iktar bullying b'intenzjoni ngħidilha jien. Ovvjament kont ikbar fleta, mill-Form 1 sal-Form 3 kollox kien sew. Form 4, Form 5, kienet naqa jibsa. Kienu qabdu miegħi klikka, asnafala, eżatt, fis-sens
Di tidlaqqas kun taf għalfejn. U għalhekk imbagħad tibda tiddubita lilek innifsek għax inti tibda ssaqsi għalfejn qed jagħmlu hekk lili. U x'kienu jagħmlulek? Darba qelbu l-mejda minn quddiem ġifieri. Issa ħbieb kelli jien, fis-sens ma kontx waħdi, grata li kelli l-ħbieb miegħi. Imma xorta, kont l-iskola niftakar ta' parsi kollox orrajt, mhux qed niġi mbagħad kont imur id-dar nibki. Kien ixarbu li l-post, għax fil-break kulħadd kellu l-post tiegħu. Il-post tagħna dejjem konna nsibuh imxarrab jew bl-affarijiet fuq, jarmu l-affarijiet fil-post fejn qogħdu aħna. Le dak it-tip ġifieri spiċċajna bil-pulizija l-iskola. Għax l-om il-missier mettilhomx mal-ewwel kont. Mbagħad wara ħafna xhur li bdew jaqbdu miegħi sabuni barra ġifieri. U spiċċajna bil-pulizija, l-pulizija ġew l-iskola mbagħad wara dak iż-żmien li. Ġifieri fiżikament attakkawk. Iva. U l-istess ngħid għala, fis-sens għadni sissa ma nafx eżatt. U xi ħalli fik? Ara, meta tkun persuna li meta tkun inti id-dar mal-familja mal-ħbieb tista' tkun inti tħossok tajba bik innifsek. Ovvjament għandi l-insecurities tiegħi ta' imma mbagħad isek titħallat ma' nies barranin jittrattawk b'mod ieħor tqanqal ċertu konfużjoni f'moħħok. Ġieli niftakarni ngħid jiena nħossni tajba bija nnifsi, ma forsi hemm xi affarijiet li mhux qed ninduna fija nnifsi li huma ħżiena biex qed jiġru dawn l-affarijiet. U hemmhekk jibdew ġejn is-self-doubts jgħidulhom. Isek tibda twaħħal qed nagħmel jiena xi ħaġa ħażin. Eżatt, u għamilt żmien flok bdejt inħares li għal ħaġa forsi huma neqsin minn ċertu mħabba whatever. Nempatizzaw taf kif nipprova nempatizzaw ukoll. Kont għadek biż-żgħira. Kont għadni żgħira. Biex tifhem. Kont indur lejha nnifsi inti qed tagħmel xi ħaġa ħażina naħseb. U dik il-vuċi f'moħħok li dejjem tippunta lejk għax jiena nafa sew ukoll dik il-vuċi. Tajjeb, naħseb kollha għandna vuċi. Iva. F'moħħna. Iva. Tikkritikana. Iva. U dik il-vuċi hekk li tgħidlek inti ħażin, inti tagħmel xi ħaġa ħażin. X'kienet il-konsekwenza tagħha iktar ma kbirt? Għalkemm tallimt ħafna meta kbirt u sa issa ġifieri l-esperjenzi għall-MOOC, ix-xogħol li nagħmel fuq is-social media llum il-ġurnata tani ċertu naf li m'għandhomx għalfejn jivvalidawk in-nies biex tħossok tajba, imma tani dik il-validation li kelli bżonn fil-verità. Għax bdejt nagħmel connections ma' nies li mhumiex parti mill-familja u mill-ħbieb li bdew jtuni dik l-imħabba forsi li meta kont iżgħar mingħand outside of my circle qatt ma rċivejt. Però dak il-leħen sfortunatament għalkemm kbirt tallimt sirt nikkontrolla iktar jibqa' hemmhekk. X'fil-fatt niftakarat li wkoll li meta kont junior college Iva. baqgħet sejra. Iva, issa dika spiċċat sekondarja. Eżatt. U ma nafx asna finqisix bħala bullying ngħidlek il-verità tas-sekondarja. Sorry, tal-junior college. Jew għax jinħattix hekk ħabba il-vuċi. Ma għajdinna, inti kont talt Eżatt, jiena dejjem kont inħobbhom dawn l-affarijiet. U għalkemm il-bullying, il-klim ħażin, it-tajjir li xtaqt nagħmel f'ħajti qatt ma bżajt nagħmlu. Forsi kun hemm dak il-leħen li jgħidli m'intix tajba biżżejjed x'ħadd tagħmel xejn għax iktar kemm tagħmel iktar ħadd in-nies xi jgħidu, ma fil-verità qatt ma żammejt lura. U junior college kont ħalt għal prom queen. Għalfejle? Kont inħobbhom dawn l-affarijiet għadni sissa. Gustuża? Thank you. U niftakar kienu għamlu board kbir fil-kantin bil-parteċipanti kollha. U l-għada kont mort fil-kantin u wiċċi out of all the members pinġew fuqu. Tiegħek biss? Tiegħi biss. Issa jina niprova għadni sissa ngħid benefit of the doubt forsi innaf
Ma kienitx immirata l-imma. Jiena nivvalida l-emozzjonijiet tiegħek u ngħidlek li kieku jiena tħalt fil-kantin u hemm 10 uċuħ. Tinkiseru. U l-wiċċ tiegħi biss imħażżes ta' dik l-età kemm kellek 16, 17. 16 naħseb. Is-social pressure li jkollok fuqek dak iż-żmien, il-hormones qed tikber, forsi jitilawlek il-ponot, forsi ma tkunx comfortable in your own skin, u mbagħad tidħol u tara li ħażew wiċċek u taħat tiktar. Tinkiser. Tingħalaq ġo fik. U mbagħad għatli. Mbagħad niftakar kienu għamlu isa kompetizzjoni bejn il-parteċipanti u għad irid jagħmel xi ħaġa. Eżempju minn tawħ jisfen, minn tawħ Ikanta forsi U li kienu tawni wipe għalu li challenge tiegħek titneħħi l-makeup minn fuqek. U hemmhekk ħassejt l-art tittiblani. Again, benefit of the doubt forsi insertaw tawali li din imma dakin ħassejtni. X'kienet l-intenzjoni ta' diet jgħidu li nilbes ħafna makeup, jgħidu li ma nidix tajba bla makeup. Il-vuċijiet f'moħħok jerġaw jiġu dak il-vuċi. Niftakar, kont neħejtu l-makeup, tlaqt nġim fuq il-park, għax konna fuq il-park, morti t-toilet u nibki. Imma dejjem jien kont persuna li, niftakar kienu ġew il-bibtej, un bat il-toilet dejja, dejjem persuna jnejdlhom qed nessaġera għandi għalfejn għamelek. Taħsbu li kienet ġusta dil-ħaġa, jisni kolli bżonn, opinjoni, għaxina dejjem nħossni forsi jiena qed inkabbarhom, jiena sensittiva żejjed, issa li kbirtu qiegħda iktar matura naf li ma naħsibx li kienet ġusta le. Forsi jkun hawn nies li din jisimgħu l-podcast u jgħidulek huwa affarijiet ta' tfal, imma u m'għandix dubju importanti li ngħid min beda jorganizza kien tfal ukoll. So forsi ma jafux l-implikazzjonijiet u forsi kombinazzjoni ġejt inti. Però li nixtieq nagħmel il-punt huwa li daw l-affarijiet li jiġrulna meta nkunu qegħdin nikbru li huma affarijiet żgħar tajjeb, mbagħad hemm min jgħaddi minn traumas kbar li huma ħafna iktar serji. Pero dawn l-affarijiet żgħar li jiġruna meta nkunu qegħdin nikbru, dinja it's proven li jibqgħu magħna ħajjitna kollha jekk ma nittekiljawhomx. Jekk inti ma tajtx isma' jien għandi dil-vuċi li dejjem li tgħidli li jiena m'iniex biżejjed, li jiena m'iniex tajba biżejjed. U taf iżommok minn ħafna affarijiet. Taf tagħmellek l-standards tiegħek f'relazzjoni, taf tbaxxihom u taf tidħol f'relazzjoni fejn bniedem ikun forsi jurik ċertu abbuż u you take it. Għax inti f'moħħok taħseb mhux hekk ħaqni. Jiġifieri qed nipprova nuri fejn bniedem jista' jispiċċa. Iġvija nivalida ħafna l-emozzjonijiet tiegħek għax ta' 16 kifat hija eta impressjonabbli ħafna. U ċertu affarijiet joħorġu wara. Dak inqas kun qed tinduna kemm qed iħallu impatt fuqek. Fil-fatt kellimna li meta fis-social media. Eżatt. Xi gustus jew gustuża tibatlek xi messaġġ jew tikteb xi messaġġ. Mhux sabiħ. Mhux sabiħ. Tiġi triggerjata. Ġili anka meta ma jkunux indirizzati lili. Taf inti li jittellaw ħafna artikli fuq personalitajiet differenti ġifieri. U dejjem ikun hemm dawk iċ-ċertu kummenti ma nistax nifhimhom again. Palma kontx nifhem ta' meta kont iżgħar għalfejn kienu jagħmlu hekk dawn in-nies, l-istess ma nifhimx dawn in-nies li jkummentaw affarijiet li jweġġaw. U naf li min ħajgħidlek ta' tixkas taqrahomx. Jien naqrom. U jiena ili ħafna fil-medja. U jiena għamilt żmien twil fej light.
mux ħażin. Għax forsi taħrab li xi kelma bl-Ingliż, ma kemm lajt. Naf li kulħadd jgħidlek tħares lihom dawk Jibsa. 17-18 sena wara fil-medja jisni tal-limt xi naqra, ma xorta nara messaġġ, nara xi simaj ma dik jisħa kemm antipatika. Iktar milli għal xikun intqal, iktar li titriggerjani l-għaliex. Eżatt. L-għaliex, għala. U naħseb semmejtilek di meta ntqajna xaġa li tatni ħafna paċi biex naċċetta daw l-affarijiet għax di xi ħaġa oħra. Jiena dejjem ngħid fuq is-social media tiegħi. Ħafna nies jgħidu, jekk inti qiegħda fuq is-social media, jekk inti qiegħda fuq it-television, tistennihom daw l-affarijiet. Le, l-kattiverja, mhix xi ħaġa. Jiena lija it-tajjeb dejjem tajjeb, il-ħażin dejjem ħażin, irrelevanti f'liema sitwazzjoni. Kritika iva tistennija. Kritika kostruttiva. Li qed ngħidu rari tkun kritika konstruttiva, tajjir ikun. U issa li tinsemmija nibda ngħid forsi meta kont żgħira kont naħseb li għax kont inħobb dawn l-affarijiet eżempju nħobb nieħu ritratti. Prom, forsi għalhekk kienet ir-raġuni għalfejn kont trigger għal ċertu għalfejn kont target għal ċertu nies. Ma nafx. Ngħidha għax nibda nisma' xi jgħidu n-nies illum. Għax inti tidher inti qiegħda fuq social media tistennihom dawn l-affarijiet. Però jiena nissigurak li jekk tipprova toqgħod bil-qiegħda u tipprova toqgħod taħseb x'kien jitriggerjhom dawn in-nies qed taħli l-enerġija tiegħek. 100%. Għax at the end of the day, dak li m'għandux isir, m'għandux isir. Eżatt. Jiġifieri at this point. U ġabli l-paċi kont se ngħid li aċċettajt li mhux qatt iridlek il-ġid. Jiena persuna li tant kemm jien pożittiva naħseb u ma nixtieq deni fuq ħadd li nsiba qiebsa biex nifhimhom dawn l-affarijiet. Imma sfortunatament le, mhux kulħadd jixtieqlek il-ġid u mhux kulħadd għandu l-karattru li għandek inti. Mhux kulħadd huwa persuna tajba għal ħafna raġunijiet forsi, imma tittaċċetta, nipprova naċċetta. Jiena taf x'ngħid meta nara kummenti mhux forsi lejja biss lejn ħadd ieħor. Jiena ngħid dik il-persuna għaddejja minn xi ħaġa. Għanda d-dubji tagħha, għanda il-vuċijiet f'moħħa u forsi meta tikteb dak il-messaġġ li lilek tipprova twaqqak għal dak il-mument tħossa aħjar. Jalla issib il-paċi u ma jkollix bżonn tuża din negatività biex tħossa aħjar. U jiena li jekk don't da. Easier said than done, Iva. Imma Iva. Abigail, inti kont tgħidli li dan id-dubju fik innifsek tajjeb xi kultant ikollok naqra ansjetà u naqra panic attacks. Thank God. Imxejna ħafra l-qoddim minna dik il-ħaġa, ma speċjalment kont għadni nibda fuq social media. Għajdina kif bdejt. Iva. Mela, jina meta kont nistudja l-Università għall-Allema, kont bdejt nagħmel social media, nippost hekk bħala xi ħaġa ta' pjaċir hobby. Bilħaqt graduate, tħalt naħdem għall-Allema u xorta kelli Instagram on the side. U bdejt nikber fuq Instagram ukoll, bdew jivviċinawni kumpaniji differenti għal riklami x'nafien. Il-komunità bdiet tikber ukoll u naħseb il-bidu ta' dil-komunità kienet meta tkellimt l-ewwel darba fuq l-ansjetà. Għajdina ġa. Għax kien hemm shift minn titfa' ritratti, fil-bidu kont nitfa' ritratti tal-outfits, it was more fashion based. U konti jisek naqra untouchable, tajjeb, emmek. Differenti meta. Fil-ritratt. Mbagħad niftakar darba kienu stidnuni biex nimxi fuq catwalk tal-Pride. L-istess. Ġlieda mejn nifsi biex ngħid iva jew le, immettiva. U għalfejn ġlieda? Għax dejjem ikun hemm dik il-biża'. Ħadd tmur ħadd qaċċajt, ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina.
mhux ħadd imxi sew. Dejjem dak il-leħen m'intix tajba biżżejjed biex tmurx tagħmilix. Imma mort, għax dejjem hekk imbagħad xorta niġġielida. Però sa sekonda qabel ma kien imissni biex noħroġ jien nimxi, roda kbira, kont se mmur ngħid min organizza l-event ma nistax nagħmilha ħajkolli mmur id-dar. Imma mbagħad ma dak il-leħen dejjem ikun hemm il-leħen ieħor Jimbuttak. jiġġieled il-leħen in-negattiv. Għamilha u edaw tlaqna. Imxejta. Wara li għamilta, x'tant kemm tkun qed temmen li m'intix kapaċi tagħmilha, li meta mbagħad tagħmilha dik il-ħaġa tħoss qisu toqol kbir minn fuqek, hekk qisek kellek xaġa fek tfajta mal-art. U kont ferħana, u rrit nibqem waħdi, kien hemm il-bib tiegħi il-familja telqu bqajt hemm waħdi tant kemm bdejt inħossni konfidenti mbagħad. U mort fil-karozza wet dik kienet xi ħaġa li vera mbint li ma nistax nagħmilha u għamilta. Ħanitkellem fuqha ta' hekk ħassejt xi ħaġa qed tgħid li tkellem fuqha. U qabel ma soqt li id-dar, batt il-mobile u batt nitkellem kif qed ngħid lilek li sibt li mhux ħanamilhom għamilta. U l-ammont ta' messaġġi jaqbadni l-bart għax dik kienet l-ewwel darba li irrealizzajt kemm iva social media għandha n-negattiv tagħha, imma kemm jista' jkollha pożittività wkoll u kemm tista' tħalli impatt pożittiv fuq min qed jarak. U kemm ikollhom bżonn aħna, in-nies, aħna, is-soċjetà, kemm ikollna bżonn li nisimgħu li ara Minix waħdi. Kidi tbagħat mill-anseta. Il-lami Abigail Vic, daqs kemm ħelwa, daqs kemm għandha kollox perfett, dik ukoll ħasbet li mhix kapaċi. Allura meta tisma' hekk, kważi lanqas temmen imma fl-istess ħin dak li jkun jirrelata. U jiena wkoll meta jibdew jibatuli, nugost ħafna jien ukoll għax minix waħdina laqqas mela. ċaġa vera sabiħa. U bqajt nitkellem minn dik l-esperjenza law. Bqajt nitkellem dejjem fuq ċertu, ovvjament ma nkunx nista' nitkellem fuq kollox, għax ċertu esperjenzi hemm ikunu jinvolvu nies oħrajn li forsi ma tkunx tista'. Rajt li sow, imma fuq affarijiet personali tiegħi li kollox naqsam jien biss magħhom ngħidu hekk. Vera ma niddieqx niftaħ qalbi fuqhom. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Ara jiena dejjem ngħid meta tiġi xi ħaġa f'ħajtek li tqajjem biża' kbir fik għax taħseb li ħatfalli, ngħid hemmhekk, ġifieri għal kull min qed jismana, hemmhekk bil-fors trid tgħid iva. Trid tgħid irrid nagħmilha. Mhix faċli, imma jien taf x'ngħid x'inhu l-ar li jista' jiġri li tfalli, imma almenu provajt. Fil-verità, xaġa li tallimt minn daw l-esperjenzi kollha li met bħal mettejt inti x'lar li jista' jiġri fil-verità ħanejdu hekk kif ma tantx jiġru l-affarijiet fiex tkun ħsibt inti li l-ar li jista' jiġri. Mhux hekk. Bej wieħed u ieħor ngħidu hekk. Imma u minn dawn l-affarijiet ukoll jekk tgħidli tmur lura tbiddel xi ħaġa, le, x'kieku minix min jien illum. U tikber bħala persuna wkoll. Eżatt, kieku minix qiegħda ngħid l-istorja. U kbirt bħala influencer. U ġvera, l-lum il-ġurnata tlaqt il-ġob. Fil-fatt ħafna nies meta jgħidu influencer, aw ħafna nies forsi jaħsbuh mhux a proper job. U dawk dejjem iffilmjaw isu kollox perfett, kollox bxej ma ta' fimt isu mhux
mhux a legitimate job, huwa glamorous daqskemm forsi jaħsbu Fih n-nies. il-glamour tiegħu bħal Ġek. kull xogħol ikun fih is-sabiħ tiegħu. Edaw. Imma bħal kull xogħol ukoll fih id-diffikultajiet challenges tiegħu. L-ewwel waħda nistgħu nsemmu biex inkomplu fuq li għadna qabel il-fatt li tkun lesta l ċertu kummenti li sfortunatament dejjem qegħdin hemm. Forsi mhux dejjem tqum. U jħossok tajba. Ejja ngħidwa kif inhi. ngħidha jien fis-sens. Imma pereżempju tkun trid tagħmel ikollok collaboration. Mbagħad hemm il-commitment. U trid tagħmel commitment. Iva. U trid tkun x'imkien. Jew trid tagħmel story. Trid tagħmel photoshoot. Ara ċertu commitments diffiċli biex tgħid ħanħassar kollox mhux ħanagħmel xi qed inħossni ħażin illum. Jiena dejjem ngħid meta dil-ġimgħa stess għadni kif ktibli mhux qed inħossi 100 perjoba temp ma nafx. Imma ma nafx kif ma nħossnix tajba nagħmel mobile hekk u nibda nitħaq qas naf kif, qas nista' nagħmilha ġifi qas jekk nipprova, ma nafx kif. Fejtlu ċertu commitments you have to put on a mask ikollok, avolija commitments. Imma fi ħafna challenges ix-xogħol. Kollok ħafna kumpaniji differenti tara x'ħadd kreattività tiddem tkun kreattiva, tara x'ħadd ivvinta, il-ħiniet tal-filming, il-ħiniet tal-editing, one man job. Huwa xogħol validu. Dejjem dak li xtaqt ngħid, huwa xogħol validu. Nixtieq li n-nies inħoss li improvjat il-perspettiva ta' xogħol ta' content creator, influencer, imma hemm ħafna iktar xisiru jafu fuq in-nies naħseb. Naqilbu s-suġġett kompletament. Inti sentejn ilu kellek a health scare, ma kif ngħidha bil-Malti, ma kellek di l-esperjenza bis-saħħa tiegħek fejn jiena niftakar nara l-istorja tiegħek, niftakar nara. Jiena l-iktar ħaġa li belħitni mill-istorja li għamilt 2 sentejn u ma kontx tafx kellek. Mela, u xi ħaġa di li kont ngħid ħafna li nnifsi wkoll kif m'għandu ngħid, kif di xi ħaġa. Bażikament 2 sentejn ilu kont qed ikolli ħafna bloatness li hija normali f'ħafna nisa. Imma ir-riżultat kien u inti ġifieri mort għand it-tobba. Kienu jgħidulek. Jiena ma kelli ħanejt x'kelli ħalli mbagħad immur lura ngħid kif qatt ma. Spiċċajt li kelli 23 centimeter ovarian cyst f'żaqqi, ġifieri dik kienet kbira sa taħt hawnhekk biex nifhem. 23, ġifieri din nitkellmu riga ta' 30 centimeters daqshekk qed titkellmu daqshekk. Eżatt. Ma għadni s'issa snin. Fl-ovary. Ġo l-ovary, ġifieri l-ovary kibret daqshekk. Sa taħt żaqqek. Ġifieri kellek anki l-organi l-oħra mafġin. Meta rajt l-MRI niftakar ngħid kif jista' jkun m'għandu ngħid, kif jista' jkun di xi ħaġa ġo ġismi li mhux induna fuqha. Imma ħalli issa mmorru lura biss kont naf, kont aware li l-ovaries jista' jkollok is-cysts magħha, ma kontx aware għas idea li jistgħu jikbru daqshekk. Tant kemm hu hekk li jiena meta bdejt niċċekkja fuq il-bloatness minn fejn ġej, il-gajni, kull ma kont għamilt smear test li ma kien ħareġ kollox sew minnu, u mbagħad bdejt immur għand tobba biex nara affarijiet fuq ikel. Pregnancy test provajt ukoll. Kollox beda x'għandi, kollox ikel kollox jaqbel miegħi. Tobba minn bdejt li gas, minn bdejt li IBS. Testijiet ġew jiġu all-right. U għet ħanerġa' murant il-gajni tajli kif dom daqshekk biex tagħmel ultrasound. Imma minni ma kellix. Għas kienet. Ifimni jekk mort għand il-gajni għamlitlek smear ma kien biss. U speċi ta' ma lanqas ma tkellimtu fuqha.
għarfin tagħha ma kelli xejn insomma. Kont mort tant il-gajnier ġej tal-ultrasound, kienet għajt li mhux ovvja li kell kollox sew, għajt li inti li għandek mhux milli kell, għajt li inti għandek ċesta tant kemmi kbira li fuq l-iskrin li għandi hawn għaset nara kollha. Kien kif ħassejtek li rajt. Ksa anka issa ngħidha niksat, niftakar nirriġ barrek niċċassa, ħafna mistoqsijiet ġifieri sa x'ħaj jiġri, għax għajt li ġri l-emerġenza ħajodulek iktar testijiet. Niftakar ċempilt il-Matthew, il-partner tiegħi u l-ommi, ommi miskina, kif ma konċ nafjen, għax il-mami kollok riħu għamelek u għamelek. Imma di ħassita ħażin għax ma kienx taf laqqas. U insomma, kont mort l-isptar ħafna testijiet, jiena sa dan it-tant qasnaf li qed ngħix fis-sens ħatejli daqs kemm affarietar. Imma ma kontx taf, dak il-ħin ma kontx taf. U ma kontx naf eżatt x'għandi, kull ma konna f'għandi ċesta kbira, għas konna fi 23 cm dakinhar, xi kull kienet qajt li tant kemm kbira li ma stax nara fl-iskrin. Bwan kont għadni kif nitgħallem li ċesta tista' tikber hekk. Insomma, kont mort l-isptar ħafna testijiet, titqgħod tistenna t-testijiet biex tara jekux biex mimlija ċesta, jekux affarijiet li mhumiex ta' periklu, affarijiet ta' periklu. Mbagħad kienu tawni ovvjament kelli nagħmel operation biex inneħħiha. Sa qabel ma dħalt fit-teatru l-pjan kien li jiftħu li zaqqi biex joħorġu sħiħa. Imma ftit sekondi qabel ma dħalt fit-teatru kien ġie l-konsulent għalli xaktarx, għalli I don't want to give you high, għalli xaktarx sibna nqas spazju, għaxtant kem kienet kbira li kellhomx fejn iduru magħha, sibna nqas spazju biex noħorġu l-liquid, għaxi tengot kienet mimlija bil-liquid, mhux baffarijiet. Mhux qiebsa. Mhux qiebsa. Mhix faċli anke li taf li jiftħuk major operation. Ngħidlek il-verità Mel, dik l-inqas ħaġa li nkwetajt fuqha. Kull ma ritt li tgħaddi nneħħija nkun okej wara. Issa kif u da jisnaqas bdejt naħseb ħafna fuqha. Kienet l-ewwel operation tiegħi wkoll ġifieri anke niftakarni mort tal-priop dawn huma r-riski. Mbagħad titkellem ma nisejdu li dawk normali li jsemmuhomlok. Imma kollox kien ta' xokk għalija. U ovvjament l-operation ma saritx mal-ewwel, kelli naħseb nagħmel xi 2 months. Naf x'għandi f'żaqqi. So it wasn't naħseb ma rridx li kienu l-għar xarejn ta' ħajti mmemmedin għax ma kontx. Ma tkun taf eżatt x'għandek u tmur għax-xogħol normali tagħmel ħajti taf li għandek bużżieqa kbira f'żaqqek li titneħħi. Mhux faċli. Bużieqa ċesta ma. Mhux hekk. U naħseb dak iż-żmien ma ċejn fuq social media. Qabel le. Għax tant kemm ma kontx naf x'inhu jiġri, ma kontx focused, mitlufa, jisni l-affarijiet xogħol hekk bdejt nagħmel l-affarijiet that you have to do biex niftehmu tmur għax-xogħol. To get on with it. Eżatt, imma l-bqija li qasriet li nitkellem fuq ngħid xi ħaġa li mhix minna jew imbeżżal xi ħadd, ħallejt li kollox jgħaddi. Imma wara li għaddit l-operation ġifieri tkellimt fuqha mal-ewwel. Tkellimt fuq di xi ħaġa oħra, naħseb orejtek il-messaġġ sejvjejt, għax dwar frit nissejvjet tant kemm missuli qalbi mijiet u mijiet ta' nisa li għaddew mill-istess affarijiet. U jina għetti ħassri u kont naf, għaxin kont imbezza u koll, qabel l-operation kien hemm min beda jgħid li qatt ma rajna xi ħaġa hekk fuq xi ħadd l-età tiegħek. It-tobba u kien hemm ners għalita ovvjament bla intenzjoni minn dak ħin tixrob kollox. Ma xi ġifieri. U niftakarni l-ewwel ħaġa li kont għamilt meta mort id-dar narek hemm xi ħadd li għadda minna. So wara kemm inti you crave someone li għadda minna biex inti tkun tista' titkellem u hemmhekk biex tħossok aħjar forsi ma tħossokx inti waħdek. Hemmhekk naħseb tidħol l-isbuħija ta' social media li tista' tikkomunika faċilment. Ekku. Ma nies oħra. Batuli ħafna nisa mhux eżatt forsi kulħadd bl-istess li kelli jiena. Ma kulħadd jibatlek l-istorja tiegħu. Eżatt. U ssir komunità. Ħafna.
Ollum il-ġurnata kollox. Kollox għalek. F'postu kif suppost. Suppost ħanejdu hekk, suppost ivu. Isma ta' min insemmu l-nanna. Nanna. Rajtek ta' milla l-make-up l-aħħar darba. Ejju. Vera gustajtkom. Għanna jien il-mamien nanna uħti, il-familja kollha ta' għanna bond close ħafna. Imma jien ħabba forsi l-għandi x-xolti iktar flessibli u forsi nista' ninkludi l-mami u nanna fix-xogħol tiegħi. Jisni sirt iktar close. Iva, rajtek ta' milla l-make-up. Ma nafx kelkom. Kellna campaign il-bira, kellna filming. Iva. Bin-nanna. Bin-nanna u l-make-up. Iva. X'isem nanna? Helen. Nanna Helen. Sirt superstar, Nanna Helen. Nej, kemm għandha 80? Iva. 80 saret superstar. Iva, tħobb ta' vera. Mela mx ma tħobx. Sodisfazzjoni ħoralija tal-mamju tan-nanna. Li jisni tajtom xi ħaġa oħra forsi, something to look forward to, something exciting, speċjalment in-nanna. Brava. Li issa għandha 80 years, in-nannu milux li ħallina wkoll ir-raġel tagħha. So dil-ħaġa qisha daħlet kexxun klima stess. Timla l-vojt, timla l-vojt. U tmur tixtri kelmu għannis, u ċempilli kull darba, mort nixċitaw għafawni kaxxira għajtli. Xeħlew. Tajli. Isma, missa ġej xaħġa ċitanti għalik u koll. Ejwa. To look forward to. Ejwa. Ġifiri nanna Helen titmur tixtri libsa, u għak mux tiġa xtrata. Li għada li. Il-mama u koll. Ejwa. Għax inti tal-waqt għat iż-żewġ. Ekku. F'Oktober. F'Oktober. L-iktar ħaġa li meta taħseb fit-tiċ ek tajt dika tiġri. Eċitata ħafna ovvjament. Jina dakinhar tat-tiċ ħankun għalaqt 12 years mal-partner tiegħi, so isa ċelebrazzjoni ovvjament ta' relazzjoni tagħna. Imma xi ħaġa oħra wkoll li eċitata ħafna li vera xi ħaġa sabiħa li għax mhux faċli bil-ħajja tal-lum speċjalment li kulħadd il-ħbieb, familja, n-nies viċin tiegħek ikunu kollha f'post wieħed qed tiċċelebraw kollha flimkien. So dik hija xi ħaġa li I look forward to wkoll. U ovvjament ħafna minn nies viċin tagħna kellhom parti kbira minn relazzjoni tagħna. So looking forward. Meta tħares tajtek il-qoddim? Naf li meta kellimt kelmek il-papa tiegħek. Di diskussjoni li kellima missieri. Kien għalli daxxol issa li qed tagħmel, mommi u missieri dejjem is-support kull deċiżjoni qasmu qalu li tagħmel xekk jew hekk imma jisaqsu. U di kienet waħda mill-affarijiet li saqsini fuqha missieri għalli tarak tagħmel hekk imma xar snin oħra eżempju. Għetlu, tant kemm inħoss connection ma' min qed isegwini, għalkemm ma nafx il-kulħadd personali, li nħoss li meta nikber jien huma ħajkun qed jikbru miegħi. Huma ħajkun in-nies li jarawni jafu li ċertu challenges sejja fuqhom, ċertu accomplishments sejja jafuhom. U jisna nikbru flimkien, so ma nafx ħajġa xar snin oħra. Imma narani li narani namel l-istess 10 snin oħra. Ara jina nħoss, għax il-papa tijak għallek, għax il-musmar il-ġdijt. Jaqla l-musmar kif kienet il-musmar il-ġdijt, jaqla l-musmar l-antik xaħġek kienet, iwa. Ivimni, kiku jina naħseb about time jaqlawni at this point, għaxili għaw mux ħazin. Pero jina nħoss li xi kultant naħsbu wisq fil-futur u forsi ma nkunx nista, forsi ħajjiġri hekk, forsi bejga.
U jiena wkoll ġifieri ġieli nibda ngħid, speċjalment meta jiena bħalek kont tal-lema, u mbagħad libt full time fil-medja kont ngħid imma kull sena jiġi xogħol, kull sena jkolli x'jagħmel għax inti self-employed. Ekku. Jiena ċerta li xi kultant ħajibdew jibqgħu jikkontattjawni il-brands, ħanibqa' bil-collaborations, dawn huma Ejwa. sibijiet normali. Taf xirdu ngħidu ġieli wkoll il-problemi forsi tal-futur nħalluhom hemm. Eżatt. Nħalluhom hemm. Eżatt. L-aqwa jiena jekk tgħidli x'tixtieq għall-futur, qas insemmilek xogħol u hekk li nkun ferħana u nkun b'saħħti. Għax minn dawn l-esperjenzi kollha tista' mhux ikollok l-aħjar xogħol, l-isbaħ paga, jekk ma tkunx ferħana, ma tħobbxilek innifsek u ta' madwarek. Irrelevanti naħseb xogħol ikollok u so l-an tiegħi, il-goal tiegħi dawk, forsi cheesy, instama cheesy. Le, day by day. Ekku, is-saħħa u l-ferħ u l-imħabbaj. Proset, Abigail. Thank you. Grazzi ħafna. Grazzi li. Tal-li ġejt. Vera ħad gost. Ekku, jiena l-an tiegħi huwa dak li forsi n-nies wara li jisimgħu titkellem taf kif tiġat jaraw persuna sabiħa kompluta u dak li jkun iħossu inqas jew iħossu dak kollox perfett f'ħajjithom. Kulħadd għandu l-bagalja tiegħu. Kulħadd. Proset. Min juri min le. Mela, qabel ma titlaq. Ħanibdew. Mela, għanna għawek fliexkun imbid grazzi l-aromi divini. Thank you. Għalma Matthew dak, tajjeb? U l-kulur li hoppu l-iswed. Tajjeb. Mela. Għawek għanna naqra xema grazzi l-Valletta Glass. Kemm ħellu, nħobbhom ħafna x-xemat. Sa, għarra tazzambit. Kollox imur fl-imkien, Tazzambit u xema. Tajjeb, issa. Mela, għawek għanna fwiħa, tajjeb, mill-United Colors of Benetton, grazzi l-Taġbix Perfumery. Ħanpoġġija, ekka, namlu naqra spazju. Miktar, l-allu. Mela, grazzi l-sponsors. How nice. U għawek, ħaniftaħa naqra ta' tħobbu l-kafe? Iva. All right, ta' nħobbu kolli bżonnu. Mela, għawek għandek naqra koffi, għanna naqra kafe Kimbo. Prosit. Tajjeb, distributed by Farsons Beverage u l-axħar u mux l-inqas. Lallu. Għawek għanna trattament grazzi lil-Majoka Spa. Thank you ħafna. Tajjeb. Thank you ħafna. Napprezza. Grazzi, nerġa' ngħidlek grazzi tal-li ġejt u jiena ċerta li 10 snin oħra. Jalla. Tkun għadek titħaq, tkun għadek pozittiva u ċerta li inti għandek dak li ngħidu that fire inside. Yes. U dik il-passjoni. Xikultant tkun għamitti, tkun hemm dik il-ġurnet li kun mitfijem. Importax. Terġa' tixel. Ma terġa' tixel. Thank you ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Hair by Allison, lil Gabby Vella għal makeup, lil Morgan għal ħwejjeġ u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Majoka Spas, Mercedes-Benz Malta, Aromi Divini, Pizza Hut, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass, Kimbo, distributed by Farsons Beverage Imports Company, Positive Parenting Malta.